Heal the world, make it a better place for you and for me. Messaġġ żgħar minn għandi. Qegħdin f'dan il-mument mhux tas-soltu flimkien. Qegħdin f'din is-sitwazzjoni flimkien u noħorġu minnha flimkien. Importanti illi nimxu ma' dak li qed jgħidulna l-awtoritajiet. Kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa u noqogħdu l-bogħod mill-periklu. Li m'għandniex bżonn f'dan il-perjodu huma ġiex affarijiet egoiżmu u arroganza. Alright? Ma nistax jiena bli nagħmel impoġġi ħadd ieħor fil-periklu. Allura ejjew kemm jista' jkun nisimgħu l-aħwa ħalli da żmien li għaddejjin minnu jgħaddi iktar malajr. Alright? Għandkom iktar ħin f'idejkom, użaw dan il-ħin biex isiru tafu iktar il-xulxin, għatmu biżejjed, siru tafu iktar ħbieb, għamlu ħbieb ġodda u jekk hemm xi ħadd fil-familja li ma konx kelmu jew xi ħbieb li kellkom xi argument u qattu tfittxu fuq dawn l-affarijiet. Issa huwa ċans li tċemplu xulxin u tħallu dawn il-problemi warajkom u tibdew minn ġdid biex kif jgħaddi dan il-mument inti tkun bdejt paġna ġdida. Nixtieq nirringrazzja lill-awtoritajiet li qed jagħmlu dak kollu li jistgħu biex iżommuna safe. Il-nurses li hemm l-isptar u t-tobba u dawk qed imexxuhom, il-pulizija, s-soldati u l-volontiera, il-ġmiel ta' affarijiet li qed naraw. L-affarijiet ħżiena narawhom ħafna, ma daw it-tajbin hemm ħafna iktar minnhom. Nies jgħinu lil xulxin volontarjament, min jagħmel ix-xirja, min jieħu l-affarijiet, min jistaqsi jekk għandhom bżonn l-anzjani xi ħaġa, tant iktar taqadna din is-sitwazzjoni. Għalhekk għamlu kuraġġ minn tomx waħedkom qegħdin fiha flimkien u noħorġu minnha flimkien.